Matteo, iċkejkel li twilet li ġimatilu fissatejn 20 ta' waru nofsinar fl-isptar Mater Dei, iben Maria u Trejdin, li wara ismu hemm storja ta' niket, li teħodna lura l-4 ta' Ġunju tal-2015, meta fissijaw il-ħin magna tal-injam fabrika f'Ħalkirkop ħaznet il-ħajja ta' Matthew Bartolo, żagħżugħ ta' 17-il sena ċajtir li kien bih is-saħħa, dakinhar l-arus ta' Maria Mikallef. Dakinhar iddominaw il-bnadar mezz-żasta, Marta Għawdex maħsuda ġenituri tilfu lil-binhom u Marija tilfet l-ewwel imħabba ta' ħajjita. Iż-darba snin wara Marija ltaqet ma' Trejdin li bħal Matthew offrila qalbu. Mal-arus Marija fetħet qalba u rrakkuntat l-istorja ta' dieqa li għaddiet minnha fl-2015. Trejdin fem u flimkien iddiskutew li jekk xi darba jkollhom tifel isemmuha l-Matthew. Minn 5 snin ilu. Kien l-accident Matthew l-ewwel. Kien qed naqdu fiċli għall-ewwel sakemm terġa' tibda l-ħajja normali. Mbagħad qed inċieqilu ħanalqu sena flimkien jiena u missier il-baby. Għadda dak iż-żmien insomma u inqbad pregnant biżżejjed. U iddeċidejna flimkien li jekk ikun tifel. Nsemmuħ għal-Matthew. F'dara fil-Gudja, Marija mdawra minn familta, għaltinna li sallum lil-Matthew għada ma tistax neħħih minn qudiem għajnejja. Anka ċimiterju, mur normali, anka nsemmih mija u rakkontajtu l-istorja kollha tiegħu ta' Matthew. Ħaj normali, ma qatawx minn ħajti. Mhux hekk mela, li mur ċimiterju sallum il-ġurnata, nsemmuh kważi kuljum. 5 snin wara l-effett tal-mewta traġika ta' Matthew għadu jiġri wara Marija e kif qaltinna li awis protettiva fuq bina Matteo għax dejjem tibża li se jiġrilu xi ħaġa. Ħajja differenti, totalment differenti. Nibża ħafna għax inkollu nibża ngħid jiġri xi ħaġa t-tifel u jew hekk mill-esperjenza li għaddejt jiena u tkun overprotective. Il-ġenituri kollha huma overprotective fuq it-tfal tagħhom imma ta' tgħaddi minn ċertu esperjenza mbagħad tiġi t-triplu naħseb. Matteo ġa ferħ biss fil-familja ta' Marija b'omma u missiera jsiru nannit għall-ewwel darba. Iżda ferħ akbar ġab mal-familja ta' Matthew Bartolo li jħossu li l-ispirtu ta' binhom issa leġa' twieled f'Matteo. U hemmhekk ħallejna lil Marija tħaddam magħha lil bina Matteo, iċkejken li f'ħajjitha ġabilha biss għena u tama ġdida.